Fil-katakezi tagħna llum eżistijaj xtaqt li nitkellmu daqsxejn ftit fuq it-tridu Paskali. Ġifieri it-tlet ijiem imqazza. Hekk ftit affarijiet li forsi aħna jew ma kunux nafuhom jew naħduhom for granted, imma biex jgħinuna ħalli ngħixu aħjar hekk il-liturġija propju hekk f'dan iż-żmien partikolari. L-ewwel ħaġa tajjeb li nkunu nafu li r-Ramadan jagħlaq bil-quddies ta' ħames ix-xirka filgħodu li ssir fil-katedral fejn jitbirku żjud li jintużaw fis-sagramenti tal-Mamudija, tal-Grisma, tal-Ordinazzjoni Presbiterali, tal-Konsagrazzjoni ta' Isqof, il-Grisma tal-Morda u meta jiġi konsagrat xi artal jew knisja. Fil-għaxija jibda propju it-tridu Paskali. Il-kelma Paskwa, lajt ġejja mill-kelma Ebrajka Pesach, li tfisser il-passaġġ. Il-poplu Ludi li hekk fil-lejl tal-għid kien jiċċelebra il-ħruġ tiegħu mill-Eġittu, id-dħul tiegħu fl-art imwieda, kien jiċċelebra anke il-ħolqien li Alla ħalaq. Aħna bħala l-insar eżistijaj dan kollu niċċelebrawh fl-isfond tal-passjoni, il-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. Ħamis ix-xirka fil-għaxija eżistijaj, aħna bħala nsara fil-liturġija tagħha l-Knisja twaqqaf iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija meta Ġesu ħallinna l-Ewkaristija imqazza. Fija eżistijaj iċ-ċelebrazzjoni jinqara l-Evanġelju skont San Ġwan. Li jekk nagħtu b'attenzjoni sieħa ninnutaw li ma nfsibux fil-Vanġelu il-mument meta Ġesu waqqaf l-Ewkaristija fl-aħħar ikla li għamel mad-dixxipli tiegħu qabel ma bata. Dik il-ġrajja jagħtina San Mark, San Luqa, San Mattew, ma San Ġwan ma jagħtilniex. Minflok San Ġwan jagħtina il-mument meta Ġesu fl-aħħar ċena jaħsel saqajn id-dixxipli tiegħu, saqajn l-Apostli. U allura hekk eżisti għandna it-tifsira tal-Ewkaristija. L-Ewkaristija li hija il-qadi, Kristu illi jaqdi. Ġesu għalinna jien ma ġejtx biex inkun moqdi ma biex naqdi u biex nagħti ħajti b'fwiddu għall-kotra. Allura ħames ix-xirka fil-għaxija eżistijaj irid tqajmilna l-mistoqsija kbira ta' min aħna bħala Knisja. Mhijiex biss ta' xi tfisser l-Ewkaristija li hija l-preżenza reali ta' Ġesu, li fl-Ewkaristija aħna isir preżenti is-sagrifiċċju ta' Kristu fuq is-salib. Imma l-Ewkaristija li tagħti identità lill-Knisja u l-Knisja il-komunità nisranija trid tgħid bħal mulej Ġesu jien ġejt jien neżisti mhux biex inkun moqdija bħala Knisja imma biex naqti u biex nagħti il-ħajja tiegħi għad-dinja b'salvazzjoni. Eżisti l-identità DNA tan-Nisrani u li jkun għaddej bħal Ġesu. U allura ħames ix-xirka ma rridux niċċelebraw l-Ewkaristija t-tifkira tagħha bħala xi devozzjoni lejn l-Ewkaristija. Ċertament mhux dik li m'għandix tkun ħbubin tiegħi. Imma hemm aspett li huwa forsi iktar profond, id-devozzjoni lejn il-preżenza reali ta' Ġesu fl-Ewkaristija, il-Knisja tagħtilna fiċ-ċelebrazzjoni liturġika ta' Corpus Christi lejn l-aħħar tal-għeluq tal-festi tal-Għid. Mhix propju ċ-ċelebrazzjoni ta' ħames ix-xirka li tfakkarna fid-devozzjoni lejn il-preżenza reali ta' Ġesu fl-Ewkaristija. Imma ħames ix-xirka li titfakkarna hija il-komunjoni l-għaqda fl-imħabba ta' bejnietna u s-servizz il-qadi il-ħasil ta' riġlejn li aħna jeħtieġ u rridu nagħtu lil xulxin. U allura jum il-qalb nagħmlu dan l-eżami tal-qalb tagħna. Aħna qegħdin niċċelebraw verament is-sens ta' qaddi fil-Knisja, id-djakonija. Dan huwa s-sens anke għalfejn għandna il-ħasil ta' riġlejn fil-quddiesa. Huwa propju għalhekk anke li l-Papa Franġisku qed jagħti dan il-ġest sinifikattiv tal-ħasil ta' riġlejn bħala il-qadi fil-Knisja u qed jagħti dan is-sens anke billi huwa stess dil-quddiesa ta' ħames ix-xirka fl-għaxija qed jiċċelebra f'postijiet fejn hemm mitbatija. Ġifieri mar diversi darba l-ħabs, mar refuġjati biex juri s-sens tal-Knisja li qed taqdi. Saqs lilek innifsek, inti qiegħed taqdi u jekk qed taqdi kif qed taqdi?
aħna qegħdin nkunu fi żwieġ pereżempju, qegħdin naqdu l-xulxin. Il-ġenituri l-uliet, il-mara l-raġel, ir-raġel l-mara, l-uliet anka l-ġenituri l-qadi fid-dar, jew id-dar lukanda, jew id-dar kollox jaddi, jew id-dar ma tmitx idejk. Irtu konna s-sens ta' qadi fil-familja. L-istess sens ta' qadi fuq il-post tax-xogħol, ħames ix-xirka jridu nċelebraw anka fuq il-post tax-xogħol. Fix-xogħol meta aħna din hemmhekk biex ix-xogħol tagħna huwa qadi lis-soċjetà mhux biss mezz kif jiena naqra l-flus. Imma x-xogħol irid isir liturġija, is-sens li jiena qed naqdi permezz tax-xogħol tiegħi. Qed naqdi l-familja tiegħi billi qed naqla l-flus, qed naqdi lis-soċjetà billi qed nikkontribwixxi. Anke min iħaddem mhux kemm qed jaqla flus huwa fix-xogħol tiegħu, biss imma kif qed jagħti dan is-servizz lill-bniedem li jtieħ iċ-ċans illi jaħdem. Irid ikollna dan is-sens ta' qadi allura fid-dinja tax-xogħol, fir-realtà tal-familja. Is-sens ta' qadi mbagħad fil-komunità nisranija eżistijie. Kemm ħafna minna l-insara immorru l-quddiesa imma mbagħad li lim il-quddies kemm aħna għaddejja. Kemm qegħdin noħorġu mill-comfort zone tagħna, kemm qegħdin noħorġu mill-rutina tagħna biex tmur tara l-marit, biex tgħin refuġjat, biex tmur il-ħabs, biex tara tfal f'istitut. Kemm qed ikonnek dan is-sens li b'sagrifiċċju jiena mmur naqdi il dawn il-persuni u kemm għandna bżonn maħbubin tiegħi. Kemm għandna persuni li qegħdin fi sptar jħossuhom waħedhom. Kemm għandna persuni li aspiċċaw il-ħabs ħadd ma jmur jarhom, kulħadd nisihom jekk m'għandhomx tabu. Kemm għandna persuni xi qed jagħmlu programm ta' riabilitazzjoni mid-droga, allura issa ma nafuhomx aktar. Meta konna ħbieb partying fl-imkien orrajt imma issa li xi ħadd minna nqabad fl-inkwiet issa ma nafux aktar, ma niċċappass aktar miegħu. Kemm għandna dan is-sens anke ta' qadi li anzjani illi jgħixu waħedhom li jħossuhom waħedhom eżistijej, li forsi qegħdin f'dar ta' anzjani jew rikoverati f'xi ħom partikolari imma tlaqnihom hemmhekk narawhom biss mod rari fejn huwa dan is-sens ta' qadi tagħna anke eżistijej. Imbagħad anke irdu naraw fil-komunità nisranija tagħna fil-parroċċja kull min jagħti servizz, animatur, sakristan, jarma l-knisja, inadda, fjuħsib purċissjoni, janima l-liturġija, qiegħed fil-kor, qiegħed abbati, taħsel il-knisja, tgħin fil-fundraising, tgħin l-uffiċċju tal-kappillan. Imma dawn kemm nagħmluhom hekk bi-spiritu ta' qadi jew isiru pussess. Erja tiegħi fil-knisja Alla ħares min jindaħal li x'nagħmel. Għaliex jien is-sakristan, għaliex jien noħsib il-kor, għaliex jien noħsib narma u kollox kif ngħid. Jekk ma ndaħħalx il-gosti tiegħi u ma jinteressanix jekk dawn u mhix qegħdin jibnu l-komunità jew le, jekk dawn u mhix jgħinu n-nies li jiġu għall-quddies jew le. Dak ma ġiex aktar qadi jeżistijej. U jekk u hekk għandna bżonn konverżjoni fil-Knisja. Meta l-ministeri, is-servizz, ix-xogħol li nagħmlu fil-Knisja jaqaf ikun qadi għal min jiġi jiċċelebra fil-Knisja, imma ssir gost partikolari tiegħi, promozzjoni tiegħi nnifsi, promozzjoni tal-ego tiegħi, promozzjoni tad-don tal-karizma tiegħi, imma mhux servizz, allura maħniex Knisja. Allura qed ninqdew bil-Knisja biex nipromovu il-gosti tagħna lilna nfusna, imma mhux biex inkunu għaddejja. Ħames il-xirka eżistiet tagħmlilna dawn il-mistoqsijiet kollha fil-ħajja tagħna. Ħafna mistoqsijiet iridu jsirulna eżistijej fil-mixja tagħna. Mat ovvjament aħna f'ħames ix-xirka niftakru wkoll fit-twaqqif tas-saċerdozju, ma speċjali fil-qudies li ssir filgħodu flimkien mal-isqof. Meta jiġu mbirka żjud li l-istess saċerdoti jużaw fl-amministrazzjoni tas-sakramenti. Huwa mument fejn aħna hekk mhux b'sentiment napprezzaw il-ħidma tas-saċerdoti imma napprezzaw mill-qalb eżistijej. Napprezzaw il-kobor ta' Alla li jagħti l-ispirtu tiegħi lil persuna fraġli, dajjef, bniedem midneb
bħalma hu s-saċerdot. Is-saċerdot huwa bniedem midneb li qed jimxi wara Ġesu, li Ġesu għażlu biex waqt li jibqa' mixi warajh minkejja d-dnub tiegħu isir għaddej tiegħu u strument fidejh biex jilħaq nies oħrajn. Midinbin moqdija minn midneb, hekk il-Knisja. Knisja hija midinbin moqdija minn midneb, saċerdot wara l-midneb. Però l-kol kemm aħna saċerdoti u l-Knisja sieħa midinbin li nafu li għana maħbuba minn Alla. Li Alla iħobbna li jużana fil-ħnina tiegħu. U allura anke mument f'ħamis ix-xirka li aħna nitolbu mill-qalb is-saċerdoti li jarfu li huma midinbin, imma li jarfu li Alla silhom. U nitolbu għas-saċerdoti tagħna li ma jaqtawx qalbhom quddiem id-djufija, quddiem id-dnub tagħhom. Nitolbu għas-saċerdoti tagħna li jkunu nies tal-Ispirtu, nies ta' talb, nies ta' Alla. Nies li jarfu l-ħidma tal-Ispirtu u l-ħidma tax-Xitan, nies li jsostnuna fil-mixja spiritwali, bil-kelma, bl-Ewkaristija, bis-sagramenti, bil-pariri li jagħtuna. Pariri għaqlim imlin l-erf tal-Alla u tal-Knisja. Jum ningrazzjaw l-Alla s-saċerdot li għammidna, li għamlinna l-ewwel qrara, li għamlinna l-praċet, li għamlinna l-grizma tal-isqof, li żawwiġna, illi akkumpanjana fi żmien ibes, li għamel funeral ta' xi ħadd eżistana, li sibnieh fil-momenti ibsa. Nitolbu anke saċerdoti li forsi weġġawna, forsi naqsuna. Nerġa' ngħid huma bnedmin fraġli, aħna bnedmin fraġli għassisin. Imma jew nduru lejn il-ħnina tal-Alla anke s-saċerdoti tagħna. Ejjew eżisti ngħinu s-saċerdoti tagħna jkunu saċerdoti. Xi drabi eżisti s-saċerdoti tagħna nagħmluhom managers fil-parroċċi tagħna. Iridu jiddiljaw jieħdu ħsieb tant problemi u inkwiet li ma jmissux mal-ħajja spiritwali tal-bniedem. Il-komunità għandha bżonn il-management tagħha, l-parroċċa ċertament, imma kemm drabi dan jieħu over l-affarijiet spiritwali. Najju s-saċerdoti tagħna, l-kappillani tagħna b'ħafna disgwid fil-parroċċa u mbagħad l-għantuhom ċans jitolbu, l-għantuhom ċans jippreparaw l-omiliji, l-għantuhom ċans jagħmlu l-irtir tagħhom bis-sens, ma nagħtuhomx ċans għall-ħajja spiritwali tagħhom. Ejja nsaqsu nafusna kemm qed nagħtu ċans lis-saċerdoti tagħna li jgħixu l-ħajja spiritwali tagħhom. Minn ħames ix-xirka eżisti ngħaddu għall-ġimgħa l-kbira. Hekk il-ġimgħa l-kbira eżisti li fiha aħna niċċelebraw il-passjoni, id-tbattija ta' Ġesu. Illi l-Knisja tagħtina permezz l-ewwel ħaġa li s-saċerdoti jibdew prostrati wiċċhom mal-art f'silenzju jaduraw il-mulej. Ek li aħna l-ewwel reazzjoni għal Ġesu msallab hija l-qima u l-adorazzjoni tagħna li nintelqu kompletament f'idejn Ġesu. Quddiem is-salib ta' Kristu aħna rridu nċedu is-supervja tagħna, numiljaw lil nfusna, nintelqu f'idejh u nilqgħu l-imħabba tiegħu. Dak il-sinifikat tal-ġest meta s-saċerdoti l-ġimgħa kbira jiħtlu u jimteddu mal-art. Is-sottomissjoni, is-surrendering totali tagħna lejn l-imħabba tagħna li qed jagħti għalina. Ejjew ma nħalluhx ġest tas-saċerdoti ma jkun ġest tagħna. Eżisti. Imbagħad il-Knisja tħabbrilna il-passjoni ta' Ġesu permezz tal-profeta Eżajija, permezz tal-Vanġelu skont San Ġwan. Li b'mod partikolari din it-tħabbira, din il-passjoni, dan rakkont jurina l-Ġesu illi minkejja li qed ibati ma huwa Ġesu li huwa fil-glorja diġà fid-tbatija tiegħu. Allura b'xi mod għandna t-tifsira li id-tbatija ta' Ġesu mhijiex tbatija li lilna u tbatija tagħna mhijiex tbatija li tkissirna fil-ħajja, imma fil-qawwa tal-Ispirtu hija tbatija li lilna toħroġna rebbieħa fl-istess ċirkostanzi jibsa li aħna ngħaddu minn. Allura irridu naraw iktar il-glorja tas-salib. Eżisti fiċ-ċelebrazzjoni li aħna sejrin niċċelebraw fil-ġimgħa kbira. L-tbatija fiha nistgħu niskopru il-qawwa moħbija ta' Alla. Illi din it-tbatija, din is-sofferenza mhijiex l-aħħar kelma fil-ħajja tagħna. Imma fiha stess nistgħu niċċelebraw u niskopru il-qawwa glorjuża ta' Alla. Eżisti il-faraġġ
tal-mulej fis-sofferenzi tagħna. Mbagħad wara nitolbu il-talbiet tal-fidili tal-komunità b'mod solenni ħafna fil-ġimgħa kbira. Il-ġimgħa kbira il-Knisja titlob kull talb ta' interċessjoni. Santa Teresa tagħvela tgħid meta d-dinja mqabda bin-nar, fil-ġimgħa kbira n-nar tal-imħabba tas-salib, ma nistgħux nitolbu għal affarijiet żgħar dakinhar. Ejjew fil-ġimgħa kbira aħna jkun mument ta' interċessjoni qawwija. Mhux biss l-interċessjoni nagħmlu fil-Knisja, imma l-interċessjoni li nagħmlu fil-ħajja personali tagħna meta nitolbu għal tant realtajiet. Mo speċjali hu fil-ġimgħa kbira nitolbu għal konverżjoni tal-midinbin. Għal dawk li telqu l-Ġesu, dawk li ma jridux jafu bih. Forsi mhux ta' bxejn il-kuruna tal-ħna divina, n-novena tibda dakinhar fil-ġimgħa kbira. Il-moment meta Alla jurina dil-imħabba tiegħu nistgħu nilqu tant grazzi imħabba u ħniena minn għandu. Imbagħad sibt il-għajt eżistijej, il-Knisja m'għandha l-ebda liturġija partikolari u għal-moment meta niċċelebraw niftakru il-mewt ta' Ġesu, meta Ġesu jidħol fil-qabar, ma mhux jidħol fil-qabar lu qiegħed hemm, meta Ġesu jidħol fil-mwiet, jidħol fil-qiegħ tal-art, jinżel f'dan il-limbu, xeżin l-inferi ngħidu. Meta Ġesu hemmhekk imur ifittex il-Adam u l-Eva, il-daw kollha li mietu qabel Ġesu, li qed jistennew il-Ġesu. Għaliex dawk ta' qabel Ġesu kellhom jieħtlu fil-glorja ta' Alla l-Missier permezz tal-passjoni, l-mowt u l-qawmin. Allura sibt lajt niftakru kif Ġesu jisalva l-daw kollha li ġew qablu. Sibt lajt nibqu fi skiet, imma huwa skiet ta' stennija, huwa sawma. Il-Knisja li s-sum kif Ġesu meta jittieħed l-arus u mbagħad is-sum. L-arus issa li jittieħedla sibt lajt l-insara suppost jgħixuh fis-sawm. Huwa ġurnata ta' sawm. Meta aħna qed nistennew għas-sawma tal-istennija il-Ġesu jqum il-mewt. Huwa s-silenzju li daħħalna f'dan is-skiet, imma l-iskiet li qed jistenna, l-iskiet li diġà qed jibda jimtela balla. Sibt lajt aħna ngħixuh ma' Marija, il-mara tat-tama li qed tistenna il-Ġesu jqum il-mewt. Interessanti li Madonna ma nsubwix ma dawk in-nisa li jmorru jidilku l-ġisem ta' Ġesu biż-żejt. Għaliex dak kien rid li jindika illi il-mewt. Metri Marija emnet li Ġesu ħajqu ma kienx hemm għalfejn tidliklu ġismu biż-żejt. Ma Marija tibqa' tistenna l-qawmin tiegħu fis-skiet u fit-talb. Kif aħna suppost ngħixu eżistijej. Is-sibt lajt. Għalhekk il-Knisja m'għandha l-ebda liturġija partikolari li fl-uffiċċju tal-qari l-lawdi, liturġija tas-sigħat imma tistenna l-qawmin ta' Ġesu mill-mewt. Imbagħad għandna l-viġili tal-għid eżistijej. Il-viġili tal-għid illi hekk fih minjera ta' simboliżmi li aħna hekk imħeġġin sabiex niskopru anka f'din iċ-ċelebrazzjoni. L-ewwel ħaġa l-fatt li jsir bil-lejl. Suppost isir lejl sħiħ, mux satej bejt 8 u l-10. Ma raġunijiet pastorali l-Knisja tagħmel hekk, imma huwa l-lejl. Meta aħna neħtlu f'dan il-lejl, il-lejl illi jissimbolizza diversi affarijiet. Il-passaġġ mill-mewt għall-ħajja, mill-dnub għall-grazzja, mill-mewt tagħna fid-dnub għall-ħajja ta' dejjem. U dan il-lejl fih jibda bid-berik tan-nar, in-nar il-ġdid. Dan in-nar li huwa sinjal anka tad-dawl tal-mulej, in-nar li huwa sinjal tal-Ispirtu li tjaqbad ġewwa fina u għal-lejl li se jkebbes mill-ġdid in-nar fil-ħajja tagħna, n-nar tal-imħabba. Imbagħad għandna l-blandun illi huwa simbolu ta' Ġesu, illi fil-blandun ser jitnaqqax iż-żmien l-annu, se jitnaqqax il-bidu u tmiem tal-alfabet Grek, l-alfa u l-omega. Huwa dan il-moment li jurina li Kristu b'dan is-sinjal ta' żmien imnaqqax fuq il-blandun, Kristu huwa s-sit ta' żmien tagħna. Mela aħna rridu nixeluh bħala d-dawl tal-ħajja tagħna. U mbagħad ħanimxu wara dan il-blandun kif nimxi għall-poplu ludi wara l-kolonna tan-nar li mexxietu fid-deżert. U dan huwa kollu ġest suppost il-blandun li jixtel barra u aħna neħtlu warajh fil-Knisja. Huwa kollu simbolu eżisti li jurina li aħna rridu l-Ġesu bħala dawl tagħna, irridu l-Ġesu bħala sit ta' żmien tagħna, u rridu l-Ġesu bħala raj tagħna, x'aħna ħanimxu warajh id-dawl, is-sit u r-raj.
Imma dawn mhux biss ċelebrazzjoni li jkunu simboli, irridu naraw kien verament aħna ħanixuhom, aħna ħammorru għall-viġili tal-Għid u jiena rrid il-Ġesu bħala r-rajt nimxi warajh. Irrid li hu jkun id-dawl tiegħi jidawwal il-verità ta' ħajti jew niġu għaċ-ċelebrazzjoni mbagħad id-dawl tiegħi huma xejdu l-politiċi, xejdu liġijiet kontra l-liġi ta' Alla, xtejt l-opinjoni pubblika, xejdu l-preżentaturi tat-television, xejdu l-maġġoranza. Hemmhekk Ġesu mhux vera għad-dawl ta' ħajti, parodija, kontradizzjoni. Li nċelebraw dan fil-Knisja u barra mill-Knisja mbagħad naraġunaw mod ieħor. U rridu mulej qabad in-nar eżistijej, in-nar tal-imħabba. Imbagħad simbolu uħor li għandna realtà oħra ma nsawx induru kollox imma hija il-mument tal-mamudija li hija marbuta ħafna mal-viġili tal-Għid. Għaliex fil-mamudija aħna mmutu ma' Ġesu u nirxu xtaw mal-mulej Ġesu. Aħna l-viġili tal-Għid ittejna biex aħna ngħaddu minn dan il-passaġġ mill-mewt tal-ħajja mid-dnub għall-grazzja. Jekk aħna ma mmorrux għall-viġili lesti li nħallu l-passat tagħna, li niċħdu dnub, niċħdu x-xitan, niċħdu d-dinja, ma naċċettaw mill-ġdid il-Ġesu bħala s-situ s-salvatur ta' ħajjitna. Aħna mhux inġeddu bis wedjiet ta' mamudija rridu, ma nġeddu l-grazzja tal-mamudija deloti tal-ispirtu fil-ħajja tagħna illi veramentejna ngħixu ħajja ġdida. Aħna ħammorru għall-Għid biex niċċelebraw mhux biss il-qawmien ta' Ġesu imma l-qawmien tagħna. U allura eżistej ħanġiġkom. Ejjew dan l-Għid ikun verament qawmien ġdid li tinqala mid-dnub tiegħek, li taħfer il-minweġġek, li taqta' l-pornografija, li toħroġ mill-adulterju, li terġa' lura lejn il-qrar, li titlob maħfra l-minweġġajt, li tieqaf tisraq, li tieqaf ix-xewwex, tieqaf il-malafama, tieqaf il-kalunji tiegħek, tieqaf dak iċ-chatting li qed tagħmel. Toħroġ mir-realtà ta' dnub, il-ħażen, mid-drogi, mis-serq, mill-gambling, mill-alkohol. Mit-kissir tal-familja tiegħek, tieqaf milli tkun miksur, irridu ħajja ġdida. L-Għid irid iwassalna għal din il-ħajja ġdida biex kif Ġesu qam il-mewt inħalluh jidħol fid-dlam tad-dnub tagħna u jqajjimna mid-dnub tagħna. Jalla maħbubin tiegħi, hekk b'daw is-simboliżmi, dawn iċ-ċelebrazzjonijiet ikunu momenti ta' bidla ġdida illi neħtlu verament mal-mulej Ġesu, ħalli ngħixu ħajja ġdida kif jixtieqna hu, ħalli nkunu għad-disejn. L-Għid jiġi biex insiru għad-disejn. Jalla eżistej meta nagħtu l-Għid it-tajjeb nawguraw din il-qdusija, din il-ħajja ġdida il-kull wieħed u waħda minnha.